Robert Abela mandu ebda soluzzjoni dwar kif se fil-krizi li wellet u għastess fil isptar mater -dej fu il pazjenti u l ħaddimata ta' settur mediku. Wara il-l-gvern ta' 400 miljon euro l-Vitals Global Healthcare u Stewart Healthcare f kontratt dikjarati mil-qrati maltin bħala fraudolenti, il-real deal imwiet mil-ministru għassaha Chris Fern ta' l-poplu malti għawċi Barumbara tal-ħamim. sallu għal-suppos kellu jis u jgħati servizz mediku biex ta' spalla għalli Mater materdej spiċċa fi stat della palma kiexfu l-filmati ta' net news fil-ġemat il-jaddu. U minkeja, dan kollu li l-gvern spiċċa bit l-spariet taħt il fil-budget imħabbar ġimma ilu mill ministru Klajt Karwana ma semma ebda investiment għall-isptar sal-luqa. Għalla it-nej fil-axija, netnju staqsa l-Prim Ministru Roberta Bela x-investiment se jkunet jgħamil rigward dan. Iżda marċevejna ebda risposta. Prim Ministru, x soluzzjoni setati għall-investiment fl-isptar sal-luqa? Saqsejna u kol kif sejkunet jisolvi l-krizi li jen fl Mater Dei pazienti rikoverati fil-librerija, fil, fil kentin fil-velli min ir twiqi, dawn naturali posti id-deċendi fejn jenħaslu għad-detriment tal-pazienti nfusum izda anke tal-ħaddima. Stanke għawna. Marċevejna ebda risposta. Għanna pazienti fil kentin fil-majna swan, bla tija, bla dawn naturali, bla privatezza, Intant, staqsejni hu jekk jaqbilx ma laħar dikjarazzjonijiet li għamil il-predeġ s Joseph Muscat fl-attakki fil-konfront ta' tobba u l-ġudikatura. Iżda, hawn kol, koll, rċivejna silenzju. Pabela fl-ebda moment ma jidirlu li għandu jiddefendi l-dawk li jispicċaw taħt il-mira ta' attakki, għax sempliciment jgħadu d-miru. Taqbel ma l ta' Joseph Muskat fuq il-tobba prim ministru Rora da' kollu, taqbel il predeċessur et jattakka, ta et jattakka l kol. Ke ta ta ke li t-tobba. Taqbel li jattakka l-ġudikatura u koll. Nifem li għetti prova t-nessi d-diskors tal-kap tal-oppozizjoni tal-li. Nistasik. Ġifiri s-silenzu tijak, ġifiri taqbel mal attak ta' Joseph Muscat. Tajna reazzjoni, Francesco. Sadan segu d-diskors. Thank you. Il-silenzio tijak iġifiri li taqbel. Anderei femmini ta' belle, cioè, premesso. Francesco Catania, Allen News.